تستنانيش illum intir il-bot inżur merat fejn ma sibnix għax tagħna llum jinfirdu it-triqat ma rridx inkun marbuta ma dal-ġwienaħ tal-azzar f'idejja tmur ma nħares lura ħaqni wisq aħjar u labex waħdi nsib aħjar minn għadu flok ħabib aħjar minn ħabs debien ix-xejn fejn tiegħi kull imkien aħjar in-nixfa tad-deżert milli nixxi f'kien inċert aħjar ngħid ħolma li m'għadix minn nott imħabba li mhijiex aħjar nitilqek bla dewmien milli nistaqsi għaliex jien aħjar mingħajrek milli bik għalhekk jeħtieġ malar ninsik tistenninix tistenninix li rrid insibek kont infittxek jien u tħallinix niftakar fik dak l-għexna tnejn flimkien daqshekk għalik il-pupa iġġugarelli għaljenak ma rridx intik il-mezz li jien hawn biex nissodisfak għax issa l-ktieb magħluq mill-mediċina qarsa dduq għalkemm lilek wissejt b'emilek imħabbti temmek